Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Żona mitluqa ta' aktar minn 1800 metru kwadru se tiġi rranġata u ssir pulmun aħdar fil-qalba tal-Gudja. Dan se jseħħ wara li l-awtorità tal-ippjanar ħarġet il-permess biex din l-art tinbidel fi spazju miftuħ għall komunità. Dan l-ispazju li jinsab fi Vjali Torri se jkun jinkludi bankijiet u siġar. Is-Sindku tal-Gudja Marja Sara Vella Gafà qalet lil One News li dan l-ispazju pubbliku kien abbandonat u għalhekk ir-residenti ma kinux ifittxu li jagħmlu użu minnu. Issa permezz tal-approvazzjoni mill-awtorità tal-ippjanar dan l-ispazju se jkun jista' jitgawda minn kulħadd. Hawnhekk qegħdin naraw area li ġa kienet ikkunsidrata mill-Kunsill Lokali fis-snin preċedenti sabiex tiġi relaxation area. Qegħdin naħdmu u ħdimna tantu hekk li fl-aħħar ġimgħat ksibna l-permess meħtieġ sabiex nagħmlu relaxation area għan-nies li jqogħdu fir-raħal tal-Gudja u anke dawk l-oħrajn li jistgħu jiġu mill-viċinanzi. Din l-area ħad tkun area li tista' titgawda minn kulħadd kemm dawk li għadhom żgħar kif ukoll l-anzjani. Ħanaraw li jkollna area fejn wieħed jista' joqgħod bil-qiegħda u jaqra ktieb fil-kumdità u kif ukoll wieħed jista' forsi jkun hemm area rikreazzjonali għal żgħażagħ u anke tfal. Is-Sindku tal-Gudja spjegat li din iż-żona hija eżempju wieħed tal-kunċett li jitħaddem minn kunsill biex jiżdiedu spazji żgħar u medji li jipprovdu nifs lill-lokalità u ambjent ta' mistrieħ għan-nies. Fil-fatt is-Sindku spjegat li bħalissa l-Kunsill qed jaħdem fuq diversi proġetti differenti. Mit-tieni ġimgħa ta' Marzu se tibda konsultazzjoni ma' residenti rigward żona ħdejn il-Knisja tal-Gudja li se tkun qed tiġi pavimentata u mħaddra. Is-Sindku spjegat li din iż-żona hija maħsuba biex fiha tiġi introdotta żona pedonali. Hija spjegat li fost l-idejat li għandu l-Kunsill għal din iż-żona hemm li tingħalaq darba fix-xahar u tkun tista' titgawda mir-residenti. Apparti dan il-proġett il-Kunsill Lokali qed jaħdem fuq ġnien ġdid fuq parkeġġ taħt l-art fil-Gudja. Konna underground parking għar-residenti kif ukoll fuq jkun hemm a rooftop garden. Dan ifisser li jkun hemm spazju miftuħ għan-nies li jkun jista' jitgawdaw taħtu parkeġġ għar-residenti. Naħseb li wara li smajna lir-residenti u t-talbiet ta' residenti x'inhuma dan huwa l-impenn tal-Gudja li qed inresqu l-qudiem proġetti sostenibbli u proġetti aħjar għar-residenti kollha.